Sillej, fil-palazz fejn naħdmu xu ġat waħda tinkiter li gerset il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha ebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, miftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Illum nixtieq inqer magħkom. Kelli ħolma vera tal-biża'. Tafu xi ħlomt. Kien hemm marloġġ tek-tek, taf kif beda sejjer. Beda sejjer tik-tok, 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 hekk ripetut, tik-tok. U f'daqqa waħda ħareġ raġel, taf x'qalli? Qalli ibżalih dak il-ġardinar. U dak ir-raġel mbagħad f'daqqa waħda sar statwa, iva dik l-istatwa li issa ġabu fil-palazz. Imma xi jfisser dal-ħolm, xi jfisser tajt? Ħad iġri li xi waħda. Aħjar naqra ftit, forsi neda ftit, ħanara. Meta l-manjieri marru jilagħbu. Bżonn nikkonċentra. Darba fost l-oħrajn kif daqqet il-qampina tal-iskola biex it-tfal jirritornaw id-dar, 5 ħbieb Anna, Toni, Gigi, Emma u Ben iddeċidew li jibqgħu ftit jilagħbu ħarba falqa viċin l-iskola. It-temp kien bellezza u kien hemm kalma liema bħala. L-asafar kienu jittajru minn siġra l-oħra, min ipespes għal ommu, min janni u min ifittex l-ikel. Il-kalma spiċċat ħesrem hekk kif daqqa waħda Anna u Ben qabdu jiġġieldu. Għalfejn waqajtni Ben? Bdiet tolfu Anna, torok il-koppita. Mhux jien kont, qabeż pront Ben. Taf li weġġajt, weġbit bik ma' Anna. Ben olla spallejh u b'geddu mdaqsix ħares il-bot lejn in-naħa l-oħra fejn kien hemm ruqa siġar. Kien jaf li hu kien li waqqaħħa, però ma rridx jammetti. Imma sekonda waħda hemm x'beda jara. Minn bejn is-siġar lemaħ grupp ta' tfal waħidhom. Ben qabditu kurżità, qam u mexa bil-mod lejn is-siġar. Staħba wara siġra kbira ta' ċipress u beda jisma' u jara kollox mingħajr ma ħallihom jarawh. Donnom bdew jitkellmu fuq kif kienu jħossuhom imwarba u li ħadd ma kien iħobbhom jgħidilhom jew isemmihom. Issa lili għaliex ma jgħatlix Ben illum? Qam bil-wieqfa jistaqsi tfajjel Gustus u Samrani. Lilna ħadd ma jkellimna jew jilab magħna, kompla ieħor imdejjaq mitluq mal-art jiekol tuffiha. Kienu grupp ta' 5 tfal jiftħu qalbhom bejniethom mitluqin kwieti fuq il-ħaxix. Tfajla ġinġrija bajnejha kbar qamet resqet lejh u għanqitu magħha. Mhux waħdek hi lili kemm il-darba jinsewni, rari saru jagħtu kasi u wisq aktar jgħiduli. Dan il-grupp ta' tfal kienu il-manjieri u kien jisimhom skużani, aħfirli, grazzi, jekk jogħġbok u jiddispjaċini. Ta' spiss kienu jiltaqgħu f'dan il-ġnien ta' wara l-iskola għaliex kienu jħossuhom imwarbin, imdejqin u mistmerrin minn kulħadd. Ben ma felaħx aktar u ħareġ minn wara s-siġra u resaq bil-mod ħdejhom. Grazzi, skużani, jekk jogħġbok, aħfirli u jiddispjaċini, inħasdu u daru lejh xi ftit mistħija. Hello, intom min intom? Staqsihom mimli kurżità Ben. It-tfajjel Samrani sellimlu wkoll. Hello Ben. Ben waqaf mistaġeb, inti kif taf x'isimni? Tfajjel twil qam mill-art u wieġbu
Da żgur li nafu x'jismek, anka ħbib tiegħek nafu x'jisimhom? Anna, Tony, Gigi u Emma, u x'hekk jisimhom. Qabes il-ġuvnot ftit mibrum li baqa' mal-art jittewweb. It-tfal ġinġrin li kienu jixxibħu ħafna qamu mill-art u resqu lejben. Dan kif tafu daqshekk dwarna, intom min intom? Reġa' staqsa Ben mistaġeb. Min huma dawn it-tfal tajt? Dawn qishom tfal fantażmi. Arana anka l-istampi jidhru ktar ċari. Tajt anka fil-ħolma tiegħek ġara? Tajt anka fil-ħolma tiegħi jidher li xi fantażma? Għaliex dak ir-raġel star statwa? Għaliex dak it-TikTok sar hekk ġo moħħi lejn kollu TikTok ħireġ minn ġo moħħi? X'inhu jiġri tajt? X'inhu jiġri?